L-iffirmar ta' dan il-ftehim hija ta' sodisfazzjon doppju għaliex dan il-ftehim qed jiġi ffirmat propju fi żmien ta' pandemija. Però huwa ta' sodisfazzjon doppju wkoll għaliex dan huwa ftehim kollettiv li qed joffri stabilità lil ħaddiema, stabilità għal 6 snin. U din l-istabilità qed tiġi offruta lil ħaddiema għaliex il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma tirrikonoxxi l-isforz li jagħmlu dawn il-ħaddiema biex iżommu l-isem tal-Korporazzjoni l fuq u biex joffru l-aqwa servizz lill-konsumaturi Maltin u Għawċin. Dan il-ftehim tal-lum qed jara l-Korporazzjoni tirrikonoxxi l-ħidma tal-ħaddiema tagħha. Ftehim li jara li l-Korporazzjoni kollha stabilità għas-snin li ġejjin, agreement li jikkaverja 6 snin u jagħti serħan il-moħħ u joħloq opportunitajiet lil ħaddiema biex ikomplu jikbru u jikkontribwixxu għas-suċċessi tal-Korporazzjoni. Riġna pakkett illi ħajjejn il-Korporazzjoni tkompli tissaħħaħ u isaħħaħ id-dmirijiet u d-drittijiet tal-ħaddiema ġewwa l-entità li fl-aħħar mill-aħħar ser jgħin biex ikollna servizzi aħjar tal-ilma ġewwa l-pajjiż tagħna għaċ-ċittadini kollha. Water Services Corporation.